L-għada li ħabbar proposta li ċ-ċitazzjonijiet jibdew jinħafru jekk ma ssirx kontravenzjoni oħra fi żmien 6 xhur, Bernard Grech ma kienx jaf jagħti dettalji dwar il-proposta tiegħu stess. One News staqsek iċ-ċitazzjonijiet li jingħataw lil dawk li jipparkjaw f'postijiet riservati għal persuni b'diżabilità jew min ħammeġ barra u x'ser ikunu qed jinħaffru jekk hu jkun Prim Ministru. Wara dak li qed il-bieraħ, jekk tipparkja ġo parkeġġ riservat għal persuni b'diżabilità, dik tista' tifranka ċitazzjoni u jekk tħammeġ barra l-istess tista' tifranka ċitazzjoni. Wara ħafna tidwir mal-lewża, Bernard Grech spiċċa tax jifhem li f'dawk il-każijiet iċ-ċitazzjonijiet ser ikunu qed jinħaffru wkoll. Aħna rridu ninċentivaw li inti tħares il-liġi. Ħalli persuni li kollhom id-diffikultajiet ta' diżabilità isibu fejn jipparkjaw. Ħalli persuni li jaħamġu barra jitalmu u jkollhom inċentiv ma jerġgħux jaħamġu. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk bi proposti bħal dawn hux populist, Bernard Grech qal li mhuwiex, anke jekk bosta kummentaw li l-wiegħda ta' Grech tħalli impatti negattivi fuq l-infurzar fit-toroq u l-ispazji pubbliċi f'pajjiżna. Lil Grech staqsejnieh jekk liċenzja u ser tkun tista' tiġġedded b'ċitazzjoni pendenti. Dan hekk kif bħalissa liċenzja ma tiġġedditx jekk iċ-ċitazzjonijiet ma jkunux imħallsa. Għal dawn il-mistoqsijiet, Bernard Grech ma kienx jaf iwieġeb. Liċenzja tiġġedded b'ċitazzjoni pendenti, Dr. Grech. Liċenzja tiġġedded b'ċitazzjoni pendenti, Dr. Grech. Nsaqsik dettal fuq proposta tiegħek, naħseb fl-interess tiegħek tkun ċar. Nsellimlek? Liċenzja tiġġedded b'ċitazzjoni pendenti. Taf li ma tistax iġġedded liċenzja b'ċitazzjoni le mhux imħallsa? Tiġġedded, Dr. Grech, taf jew le, proposta tiegħek din.